Żewġ għandiefa mbarkaw fuq atfal li se toħodhom madwar il-kosta Maltija bilan li jiġbru l-flus biex tinbena skola fl-Etjopja. Anthony Delija u Deroma Ġus telqu minn Baħar iċ-Ċaq u ser ikunu qegħdin iduru id-dawra ta' Malta. Fuq Facebook Delija tella ritratt ta' mappa bil-ħinijiet u l-postijiet allokati sabiex wieħed ikun jista' jsegwi fejn ikunu waslu fl-isfida tagħhom. F'kummenti li tal il-One News qabel ma bidew l-isfida tagħhom kmieni s-sibt filgħodu, Delija stqar li huma mistennija jaslu lura f'Baħar iċ-Ċaq 18-il siegħa wara tluq tagħhom għal ħabta tas-sija tal-ħadd filgħodu. Involuti kif tara għawjena, Deroma Ġus ħabib tiegħi li ħajkun qed jaqdef miegħi, għandna l-Alfa Medical li ħaj jassistina tul it-traġitt kollu u r-Ritz Kayaks tal-li sellifna l-aċċessorji. Huwa spjega wkoll għalfejn qegħdin jinġabru l-flus brabta ma' din l-isfida li qiegħed jagħmel li se tkun qed tara l-binja ta' skola fl-Etjopja iżda mhux biss. Lilin mill-binja essaċ jekk nagħtu l-edukazzjoni l dawn it-tfal inkunu qed intuhom futur u ovvjament il-futur qed intuhom il-ħajja diċenti li għandhom neċessarja. Qabel ma bdew il-qatfa tagħhom, Anthony ringrazzja lil kull min kien preżenti u lil dawk kollha involuti fil-waqt li għadda appell lil pubbliku. L-appell tiegħi huwa dawk kollha li qed jisimgħuna jingħaqdu magħna f'din il-qatfa billi jkunu jistgħu jagħtu donazzjonijiet, jidħlu fil-web page fil-Facebook page tagħna, hemmhekk hemm post fejn jistgħu jagħtu d-donazzjoni tagħhom u mqar lil hinn mill-ammont finanzjarju jekk b'dil-qatfa jirnexxiela ninkonvinċu nies oħra jagħmlu qatt kif qed nagħmlu aħna, la kapaċi nagħmluha jiena u Derhom, kapaċi intom ukoll tgħinu l-ħaddieħor. Wieħed jista' jagħti donazzjoni permezz ta' Revolut fuq in-numru 79520171.